Żagħżugħ ta' 18-il sena mill-Belt Valletta nżamm taħt arrest wara li tressaq il-qorti akkużat fost oħrajn bil-pussess ta' droga u li huwa riċediv. Dan hekk kif il-pulizija sabet mill-inqas 10 kilogrammi ħaxixa u ammont ta' grammi ta' kannabis u eroina fir-residenza tiegħu. Filwaqt li l-pulizija sostniet li żagħżugħ ammetta magħhom illi droga kienet tiegħu li kienet lesta sabiex tinbih u ma żvelax mingħand min ġab id-droga. Madankollu fil-qorti iż-żagħżugħ ma mmettiex l-akkużi miġjuba kontrih. Filwaqt li d-difiża ma talbitx il-ħelsien mill-arrest, il-maġistrat ġew mifsud laqgħat talba tal-prosekuzzjoni biex l-assi taż-żagħżugħ ikunu friżati. Mara mix-Xajra nżammet taħt arrest wara li ġiet akkużata bi traffikar ta' droga, eroina u kokaina. Dan hekk kif Ruth Borda ta' 35 sena inqabdet fil-fatt mill-pulizija tbieħ id-droga flimkien ma' sieħeb tagħha f'kamra ta' lukanda. Fuq il-post instabu wkoll xi oġġetti relatati ma' droga. Filwaqt li l-maġistrat ġew mifsud innota illi l-mara kemm il-darba ġiet imwissija biex taqta' l-vizzju ta' droga huwa ordna sabiex il-mara tinżamm arrestata u tingħata l-kura li għandha bżonn. Żagħżugħ Sirjan ta' 21 sena jingħata l-libertà kondizzjonata bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fil-perjodu ta' 3 snin wara li ġie akkużat illi kellu x'jaqsam sesswalment ma' tfajla Ġermaniża illi kienet minorenni. Filwaqt li r-rapport daħal lill-pulizija wara li tfajla tkellmet ma' sħaba, ġie nnotat li tfajla ltaqet ma' Sirjan f'post ta' divertiment f'Paċeville fejn lanqas biss suppost kienet hemm. Għaldaqstant kemm id-difiża kif ukoll il-prosekuzzjoni insistew li l-barrani ma kellux jingħata sentenza ta' priġunerija għaliex l-istatura tal-vittma qarqet bih għax tidher akbar milli kif ukoll għaliex jidher illi l-att sesswali kellu l-kunsens taż-żewġ partijiet.